Lum titkellem dwar il-prezzijiet tal-fuel fejn hemmhekk tistgħu taraw kif kull pajjiż mal-Unjoni Ewropea il-prezz tal-fuel ola, f'ċertu pajjiżi ola ħafna aktar minn oħrajn, però li joħroġ ċar hemmhekk li Malta hija l-uniku pajjiż fl-Unjoni Ewropea fejn il-prezz tal-fuel f'Marzu assolutament ma żdiedx u baqa' stabbli. Dan ifisser meta ngħidu stabilità. U li kieku ma tajniex lajnuna b'mod konsistenti fl-aħħar snin, il-familji kienu jkollhom joħorġu eluf ta' euro iktar fis-sena għal dawl, għal prezz tal-fuel u anki il-gass. Il-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli qalet dan waqt konferenza l-aħbarijiet tal-Partit Laburista flimkien mal-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana fej enfasizzaw kif il-Partit Nazzjonalista m'għandu l-ebda kredibilità la fis-settur tal-enerġija u laqqas fit-tħaddim tal-finanza għall-pajjiż. Il-Ministru Dalli komplet li skont il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg Malta bħala pajjiż neutrali m'għandix taqsam mal-gwerra, kumment li ġie deskritt bħala wieħed li juri nuqqas tarfien dwar realtajiet ekonomiċi u globali. Brabta mad dikjarazzjonijiet tal-istess Alex Borg u l-kellim ewlieni tal-Oppożizzjoni għall-Finanzi Adrian Delija li s-sussidji mhumiex sostenibbli, il-Ministri tennew li mingħajrhom il-familji Maltin kienu jħallsu eluf ta' euro aktar kull sena. Huma ippreżentaw ċifri reali li juru kif familja ta' żewġ adulti diġà iffrankat mal-5,700 euro mill-2022 sal-lum il-ġurnata, fil-waqt li familji akbar iffrankaw anke sa' 6,400 euro. Il-Ministru għall-Finanzi sostna kif Malta għandha ekonomija b'saħħitha minkejja l-isfidi internazzjonali, sostna kif Gvern Laburista għandu kredibilità fis-settur tal-finanzi tal-pajjiż e kif id-deficit baqa' nieżel waqt li ħabbar li dan se joħroġ iżjed ċar matul il-jum tal-Erba' e kif se jiġu ippreżentati r-riżultati finanzjarji għas-sena l-oħra. Il-Ministru Caruana qal li din se tkun konferma ta' riżultati pożittivi li qed jikseb pajjiżna f'dan il-qasam. Fil-qasam li qed nitkellmu fuqu dal-Gvern ħajkollu kredibilità ta' sur. Kredibilità li l-Oppożizzjoni qatt ma jista' jkollha. U qed ngħid qatt ma jista' jkollha għaliex fil-mument tad-diffikultà, fil-mument tal-prova, il-Partit Nazzjonalista meta kien fil-Gvern flok